20 ta' Settembru 1967 tibda triq ta' Manchester United li waslet biex rebħu t-tazza ta' Champions fl-1968. Triq li bdiet b'logħba kontra Hibernians. Dik għalina kienet forza kbira, nafu kemm Malta għaw support għal-United u għal-futbol Ingliż u ridna nieħdu l-opportunità kollha biex id-nies igawdu partita. Kontra l-qawwa Ingliża, Hibernians kisbu riżultat prestiġjuż. Baġejna nabu hawnhekk u tajna dik il-logħba sodisfaċenti lil kulħadd ħabbiex irbiha u kellna fejn ċans li nirbħu u ġejna dro xejn b'xejn. L-Ingliżi xejn ma ħadu gost b'dan ir-riżultat. John Astin staqsih x'kienet ir-raġuni l-għala wara l-logħba ħarġu jiġru minn ġol ground. U John Astin irrisponda għalina ma kien riżultat tajjeb xejda. Tifhem, ma kienx riżultat tajjeb għalihom, kien riżultat tajjeb għalina. Dak it-tim kellu wħud mill-aqwa players ta' dak iż-żmien. Ma pretendejx li għandna ngħaddu minn fuqhom, aħna qed tifhem kellhom tim aqwa minn dak li għandhom illum għalija jien. Għax meta semmi l-George Best, Bobby Charlton, Dennis Law, m'għandekx fejn tasal iżjedhom. Riżultat bħal dak ma kienx kombinazzjoni. Logħba bħal din fissret tħejjija kbira. Ħsibna biex nippreparaw bis-serjetà għaliha, speċjalment f'dik li kondizzjoni fiżika. Kondizzjoni fiżika tajna importanza kbira għax fejn forsi ma tleħħaqx bit-talent imma tleħħaq bil-kapaċità fiżika mal-plejers u dik tajni importanza. Hibernians labu kontra l-Manchester United ġewwa Old Trafford. Hemm tilfu bl-iskor ta' 4-0. Li nżommu l-iskor baxx. Però trejnejna ħafna konna preparati sew, ħdimna xulxin wieħed għal ieħor tifhem u nexxielna żammejna l-iskor baxx. Mbagħad Malta ħdimna għadna nippruvaw nieħdu xi ħaġa iżjed. Min hemm il-qudiem xejn ma waqqaf lil Manchester United. Minn Malta baqgħu sejrin sa Wembley fejn ollew l-iktar tazza prestiġjuża fl-Ewropa. Dan kollu huwa dokumentat fil-ktieb Malta to Wembley, miġbur minn Joseph Glanville u Simon Poulton. Il-qlieħ minn dan il-ktieb qiegħed imur għal Puttino Cares.